Abdul Fatah Qasem, Abdul Qadir Elmi, Ali El-Mandani, mill-Palestina dan. Imma kien fi New Zealand biex iżur lil-neputi li kien għadu kif twieled. Amjad Hamid, tabib, li ddedika ħajtu fi New Zealand biex jgħin pazjenti fqar. Ansi Alibaba kienet għadha kemm tiżżewweġ u flimkien ma' żewġa marret tgħix f'Christchurch biex jibnu familja hemmhekk. Iżda nhar il-ġimgħa qatilha wkoll. Qarib Ahmed, Ramiz u Asif Vora, missier u iben. Ommu missier Ramiz jgħixu fl-Indja u marru b'tara New Zealand biex jaraw li t-tarbija ta' Ramiz li għadha kemm twildet. Nhar il-ġimgħa, Ramiz u missieru marru l-moskea biex jitolbu flimkien u mietu flimkien. Atta El-Ayan kien jisruħu patriot tal-pajjiżu in New Zealand. Infatti kien jilab mat-tim nazzjonali tal-futsal ta' New Zealand. Ħalla warajh l-martu u bintom ta' sentej. Da Ojud Nabi, dan hu r-raġel li marrirar il-terrorist riesaq lejn il-bib tal-moskea qallu "Come in, my brother." Minnu fih il-terrorista sparalu u qatlu. Qed jingħad li neputija ta' Nabi li tidher fir-ritratt kienet fil-moskea imma ħelsitha mill-mewt. Ghulam Hussein inqatel flimkien ma' martu u ibnu fil-moskea. Farħax Ahsan. Hamza Mustafa kellu 16 sena kien ma' missieru u nqatlu tnejn flimkien. Hosni Ahmed, Hussein Mustafa, Hussein El-Umari, Junaid Ismail. Twilet u għex ħajtu kollha f'Christchurch fi New Zealand. Kien il-moskeja ma' ħuħ it-tewmi. Ħuħ irnexxielu jaħrab. Imma ġurnat inqatel fuq il-post u ħalla warajh lil-martu, 3 tfal u lill-ommu anzjana li tant kien jieħu ħsieb. Kamel Darwesh, Karam Bibi, Khaled Mustafa, Lilik Abdul Hamis, Linda Armstrong, Madħullah Saffi, Mohammed Hoq, Mohammed Imrah Khan, Omar Farouk, Moħseb Al-Harbi kien ilu New Zealand 25 sena u ġilet sal-aħħar nifs biex jerġa' jara lill-ibnu li jidher miegħu hawn. Imma ma laħaqx reġaraħ għax miet l-isptar is-sibt l-għada tal-attakk. Munir Soliman, Mukat Ibrahim kellu biss 3 snin u għal-iżgħar vittma ta' dan l-attakk. Musa Patel, Naem Rashid u ibnu Tala Rashid, Osama Adnan Abu Kwi Osama, Ozer Kadir, Sayyad Milne inqatel fil-moskea fl-età ta' 14 sena, Sohail Shahid, Sayyid Areb Ahmed, Sayyid Jahadat Ali, Tariq Omar, ommu waslitu marret tipparkja, semat l-isparaturi u stennit li bina joħroġ mill-moskea, imma baqa ma ħaritx. Zexħan Raza miet flimkien mal-ġenituri tiegħu. Harun Mahmud, Zakarija Buhjam, Muzamel Haqwe, Abdus Samad, Matijullah Safi, Mahbub Khohrar, Munir Suleman, Ashraf Morsi, Ahmed Gamaludin, Ashraf Armarsi, Musa Nurawale,